Mijiet ta' Maltin, Awċin u saħansitra turisti jirritornaw fit-toroq tal-Imġar għall-edizzjoni oħra ta' Festa Frawli, fejn setgħu iduqu l-Frawli Frisk li l-Imġar tantu magħrufa lieh. Fil-fatt, provvista kostanti ta' Frawli Frisk kien għal-bejgħ matul il-ġurnata, bl-attività inkludiet varjetà wiesa ta' diżerti ikel u xorb kollha magħmula b'dan il-frod bnin. Spikkaw b'mod speċjali tpinġijiet ta' tfal ta' diversi skejjel b'rabta mal-attività li laqgħu lil dawk kollha li żaru l-villaġġ agrikolu. Manet News kellem l-istoriku Mario Vassallo li spjegalna kemm il-Frawli jmur lura fi żmien f'pajjiżna. Il-Frawli ta' Malta ilha magħrufa minn żmien il-Kavalieri, skont id-dokumenti qed tifhem. Fl-Imġar sibna li hawn tradizzjoni qawwija ħafna ta' din it-tkabbir tal-Frawli, però sfortunatament il-Frawli spiċċat dal-aħħar snin isa mietet mewta naturali. Li ġara kien li l-aħħar ta' snin 60 bdew jitlu varjetajiet ġodda li huma ikbar. U kif jgħidlek il-Malti l-ewwel ma tikol lajn. Allura id-domanda marret fuq il-Frawli ikbar li hija varjetà differenti minn dik ta' Malta. L-Imġar wieħed ma kienx isib biss Frawli Frisk iżda wkoll diversi ikel magħmul mill-Frawli, fosthom kannoli u kejkijiet. Bl-iktar kejk li spikka bla dubju ta' xejn kien dak li jiżen mal-250 kilogramma, kif jispjegalni iktar wieħed mill-kok li ħadem fuqu, Marlon Roberts. Għandek isu ġurnata biex tagħmel kif qed ngħidlek il-preparation tal-sponges, għandek isu ġurnata oħra biex tagħmel il-centerpiece, dejjem bejk li ta' minn niżda mhux waħdek. Mbagħad għandek ġurnata oħra biex tillejjaħu. Isu klettiem xogħol jieħu. L-aħħar ġurnata nillejjaħu biex iġibuħaw. Iżur Festa Frawli kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mas-sinjura tiegħu Enmeri, akkumpanjati minn diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista fejn setgħu japprezzaw ix-xogħol mingħajr ta' xejn tal-bdiewa Maltin li joffru ikel bnin ta' kuljum.